Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ħareġ bil-wedit mingħajr dettalji u qiegħed jgħid li se jagħti d-dettalji meta jkun fil-gvern. Dan intqal mill-kandidat nazzjonalista Mark Anthony Sammut fuq il-programm Realtà fuq ix-xandir nazzjonali. Fuq din tal-10,000 li din tgħidu li tagħtu jekk persuni jirritorna lura il-karozza. Jekk għandi żewġ domandi, jekk persuna jkollu żewġ karozzi u jirritorna waħda minnhom ħajjoħla 10,000 xorta u jekk dik il-persuna ħatibqa' s-suq ma s-suq dik il-karozza ma s-suq karozzi oħra. Ġifieri ħadkun ħadet 10,000 xorta għaliex kun tagħti il-karozza ma kif ħadkun taf li dak qed juża s-trasport alternattiv għax intom qegħdin tgħidu ħatatu l-10,000 jekk dak il-persuni jirritorna l-karozza u juża trasport alternattiv. Ta' kif jitħadmu l-iskemi ovvjament ikunu qed jitħabbru meta eventwalment inkunu fil-gvern. Din id-dikjarazzjoni tkompli tikkonferma kif Bernard Grech qed ikun bħal ta' qablu. Simon Busuttil kien jgħid l-istess fl-2017 dwar il-wedit tiegħu bla dettalji u li kien jgħidhom meta jingħata l-fiduċja. L-istess ġara fuq il-costings fejn għat-trek l-estrem il-kandidat nazzjonalista u President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut weħel. Il-fondi minn fejn se ġibuhom? Il-fondi mela, il-fondi huma fondi li ħajkun qed jinvesti fihom il-pajjiż. Dan il-programm il-kandidat nazzjonalista għal kif il-Partit Nazzjonalista kellu biss programm elettorali wieħed anke jekk it-Times innutat wedid doppji bl-istess kliem u wedi li qed isemmi Bernard Grech iżda laqqas biss issibhom fil-programm elettorali. Jien dawn iż-żid verżjonijiet, jien verżjoni waħda għandi, verżjoni waħda ħriġna. Imbagħad Sammut kritika il-costings tal-Partit Laburista anke jekk tal-Partit Nazzjonalista baqa' ma tagħhomx f'programm sħiħ. Bajrin semma illi huma kkostjawh swihom 3.3 billion qed jgħid u jippretendi li nemnuhom għax sempliċement tagħna figura. Mark saqsa min għamel il-costings tal-programm elettorali. Jiena ngħidlek li żgur mhux Bernard Grech għamel il-costings għax kien kapaċi jagħmel 25% ta' 100,000. Hawnhekk il-Ministru Byron Camilleri innota kif il-partit ta' Bernard Grech bil-verżjonijiet differenti tal-programm elettorali mhuwiex jaħseb f'dawk li qelaw l-inqas. Qabdu l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u wara ssibux referenza għat tax credits. Ma ssibux. U tafu għalfejn? Għaliex il-ħsieb tal-Partit Nazzjonalista huwa illi min jaqla l-iżjed, min jaqla ħafna jgħinuh. U tojjeb għax jiena naqbel li min jaqla ħafna jeħtieġ ngħinuh ukoll għax qed jikkontribwixxi ħafna għall-ekonomija, ma min jaqla ftit jinsawh. Għaliex ma jinteressahomx minn min jaqla ftit.